Minkejja diversi skemi u inċentivi sabiex in-nies jinvestu fil-pannelli fotovoltaiċi, dan kollu qed jisfumma fix-xejn għaliex in-nies li għandhom il-pannelli biex jieħdu l-enerġija mix-xemx xorta qed jispiċċaw b'kontijiet ta' elettriku li huma għoljin. Kwiet kienu osservati matul din il-ġimgħa fil-bini tal-Arns fil-Bla tal-Bajda hekk kif ħafna konsumaturi ilmentaw minħabba differenza fir-rati u dan minkejja l-investiment ta' mijiet jekk mhux eluf ta' euro fil-pannelli. Kien propju l-ħadd meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar proposta tal-Partit Nazzjonalista biex persuna li tbieħ l-enerġija ġenerata minn pannelli jew sorsi oħrajn titħallas l-istess prezz għal kull unit daqskemm l-Arns tbieħ il-units. Din hija proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista fl-impenn tiegħu bħala parti minn strateġija holistika li qed tkompli turi differenza kbira bejn il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-politika tal-Gvern Laburista li marbuta b'mażra ma' kuntratti ivvizzjati. Għal darb'oħra u l-Partit Nazzjonalista li qed joffri soluzzjonijiet għall-enerġija hekk kif il-pajjiż għadu dipendenti fuq l-interconnector filwaqt li kienu wkoll gvernijiet nazzjonalisti li kienu introduċew inċentivi sabiex persuni li investu f'pannelli fotovoltaiċi ikunu jistgħu ibjaw l-enerġija ġenerata lil Malta. Iżda malli skadew l-aħħar kuntratti, is-sidien tal-pannelli spiċċaw jitħallsu ferm inqas tal-enerġija ġenerata, tant li issa qed imorru minn taħt. Illi ma nistgħux inħallu l-inġustizzja tibqa' issir kuljum. Żgur li ma nistgħux inħallu lil gvern ikompli jisraqna minn bwietna kuljum. U għalhekk jien qiegħed inwiegħed il-gvern nazzjonalista se jagħmel ġustizzja ma' dawk in-nies illi investew biex ikollna enerġija alternattiva għaliex ma jistax ikun illi dawn jirċievu 7 cents 7 ċentesmi u nofs għal kull unit li jġeneraw bl-investiment tagħhom fil-waqt li huma iħallsu minimu ta' 10 ċentesmi u nofs għal kull unit li jirċievu minant il-gvern. U għalhekk aħna bħala partit qegħdin inwedu li din l-anomalija taħt gvern nazzjonalista ser tispiċċa. Minnaħa l-oħra Gvern Laburista qabba lil pajjiż bi proġett mifni mir-regolaritajiet li bih il-poplu tikollu jixxi elettriku biloli meta mqabbel mal-interconnector u li tilef l-opportunità li jikseb fondi Ewropej għal pipeline tal-gass li kien ifisser it-tneħħija darba għal dejjem tat-tanker f'nofs il-bajja ta' Marsa Xlokk.